Il-patrimonju sinjur li għandu pajjiżna jinkludi kemm tempji, knejjes u bini ieħor magħruf kif ukoll siti li qatt iridu jitranġaw sabiex jiġu apprezzati aħjar l-ewwel nett minna l-abitanti u l-werrieta naturali kif ukoll mingħand dejjem jikber ta' barranin li jżuruna. Ġieli nisimgħu jingħad li pajjiżna għandu wisq teżori u li rridu niġu mejjuna b'fondi internazzjonali sabiex dan il-patrimonju inkunu nistgħu nagħtuh il-kura li tixraqlu. Ninsabu fil-konfini ta' Ghajn Tuffieha fejn bħalissa għadu kemm ingħata bidu għall-istudju xjentifiku u restawra tal-Banjijiet Rumani li kienu ġew mibnija mijiet ta' snin ilu fuq xaqliba tal-wied. Fil-passat ġieli sar xi restawr wara l-iskavar tas-sit, iżda iż-żmien ħalla l-impromptu tiegħu f'dan is-sit. Metodi ġodda ta' konservazzjoni għandhom iħallu effett aktar aħari fil-fdalijiet ta' dan is-sit. Iżda x'nafu dwar dan is-sit? Dan x'tip ta' stabiliment kien u x'nafu dwaru mill-fdalijiet li baqa' sal-ġurnata tal-lum? Hawnhekk hawn il-Banjijiet Rumani li huma importanti għalina għax ma tantx għandna siti li għadhom nistgħu narawhom li jagħtu evidenza tar-Rumani f'Malta. Dan iżjed u iżjed għax hawnhekk hawn fejn kienu jinħasslu, fejn kienu immorru fil-banjijiet. Huwa interessanti anki fejn għażlu fejn għamlu l-post għax għamluh ġewwiet fejn hawn għajn naturali li tissostni l-post u fejn kien hawn anki s-siġar tal-ballut biex isostnu anki l-nar li kellhom bżonn biex jagħmlu l-fwar għal ġol kmamar ġvita tas-sawna. Hawnhekk huwa interessanti ħafna għax sibna możajċi li huma sbieħ immens hawn in-notazzjo u anki hawn toilets Rumani u rari ssib li għadhom stat kundizzjoni tajbin ta' toilets li huma ta' żmien Ruman. Il-Banjijiet Rumani hawnhekk kienet interessanti għax ovvjament ma kellhomx ħafna min-nies ġod-djar tagħhom ma kellhomx toilets u banjijiet fejn jkunu jistgħu jinħasslu, imma kien hemm banjijiet pubbliċi. Hawnhekk dan huwa banju pubbliku, huwa banju kbir fejn kien hawn il-pool, fejn il-kmamar fejn tbiddel, is-sawna, it-toilets u hawnhekk kuljum ir-Rumani f'dak iż-żmien kienu jidħlu, kienu ovvjament jinħasslu, jirilassaw, jitkellmu ma' sħabhom, jagħmlu business ħafna drabi wkoll, kien posta entertainment, posta fejn kienu jirilassaw ma fl-istess ħin jikkomunikaw ma' sħabhom anki ma' nies li kienu jagħmlu anki business. Il-Banjijiet Rumani ta' Ghajn Tuffieha jinsabu il-bogħod miċ-ċentri abitati tal-era Rumana. Kif kien li ġew mibnija hawnhekk? Iva, hija l-bogħod mir-Rabat u dal-post m'hawnx post viċin li aħna nafu li kien hawn xi belt Ruman, nafu żgur il-portijiet kien jintużaw anki tal-imġar li kien jintużaw fi żmien Ruman. Imma bħala abitazzjonijiet għadna ma sibniex il-vilel jew id-djar, ġifieri li xi ħadd kienet isservi fil-viċinanzi, ma nafux eżattament lil min u fejn kienu jgħixu. Flimkien mal-katakombi ta' Bistra li aħna diġà tkellimna dwarhom f'edizzjoni preċedenti, dawn il-Banjijiet Rumani ser jiġu imnatfa b'fondi li Heritage Malta irċiviet permezz tal-Fond Agrikolu għall-Iżvilupp Rurali. L-essipu li permezz ta' dan il-proġett l-ambjent rurali Malti isir wieħed iktar sinjur. Flimkien mal-validità għal skopijiet agrikoli, il-kampanja tagħna toffri patrimonju storiku ta' rilevanza li għandu jiġbed lejn dawn l-inħawi kemm lilna l-Maltin kif ukoll lil barranin fuq żjara f'Malta. Heritage Malta ilha taħdem ħafna biex tagħmel mezz li ġġib il-fondi li hemm bżonn biex tirrestawra dal-post. Dal-post issa ilu f'stat ta' degrad ta' kważi 100 sena sfortunatament. Mhux għax l-istituzzjonijiet inkarigati rridu, imma sfortunatament ma kienx hemm il-fondi biżżejjed biex ikunu jistgħu jieħdu ħsieb kif suppost il-post u jirranġawh. Allura reċentement irnexxielna nġibu 6 miljuni minn l-Ewropa, minn Fond tal-Agrikoltura tal-Ewropa, u hawnhekk il-fond ta' 6 miljuni ħajnqasmu bejn Ghajn Tuffieha u parti minn ta' Bistra, l-katakombi ta' Bistra, u hawnhekk ħajsir proġett biex nieħdu ħsieb dal-post u nirranġaw u nagħmlu mezz li dawn il-fdalijiet intuhom l-importanza li hemm bżonn mhux biss għal Malta ma anki għall-Ewropa.
Sabiex dan is-sit jiġi ppreżentat lil pubbliku il-ħtieġa ta' ħidma konsiderevoli. Issa li Heritage Malta akkwistat il-fondi mill-Fond Agrikolu għall-Iżvilupp Rurali, x'ser isir eżattament f'dan is-sit? Meta x-xogħol ikun lest, x'interess għandu joffri lil viżitatur? Meta taħseb fuq 6 miljuni taħseb fuq ammont kbir, ma fil-verità mhumiex ammont kbir, anzi ma kieku nistgħu jkollna 12 miljun aħjar minn 6. Is-sitta li ħajjintużaw sija fuq dal-post, sija fuq il-posta ta' Bistra, jinqasmu f'ħafna affarijiet li huma importanti bħal l-istudji għax qabel ma kull proġett jista' jsir, in-nies jgħidu m'għadek ma bdejtx, għadek m'intix qed taħdem, għadek m'aħniex qed naraw l-affarijiet li qed iseħħu. Imma jkun hemm ħafna studji li jkun hemm bżonn, pereżempju, jkollna nagħmlu l-pjanti tal-erja kollha. Ikonna bżonn nagħmlu studju fuq l-ilma kif qed jinżel fil-wied, kif qed jaffettwa s-sit, fejn qed jaqa', fejn qed jaqleb, kif qed jaqa' fl-inħawi, kif qed jaffetta s-sottoswol. Nridu nkunu nafu x'ġebel hawn fl-intorni, x'inhi l-ġeoloġija. Il-ġeoloġija sija tal-art ta' taħt u anke ġeoloġija ta' fuq l-art bl-oġġetti li kienu qed jinbnew biha. Dan huwa l-każ anke fuq siti ta' kultura li rridu nifhmu eżattament x'inhu qed jaħkem u kif qed jaħkem u kif qed jaffettwa kull parti tas-sit. Mbagħad għandna studji oħrajn li huma iżjed interessanti għalina arkeoloġisti għax li ħajkun qed nagħmlu wkoll li s-sit ġie skavat 100 sena ilu kważi u ħanerġgħu niftħu s-sit bl-iskavi biex nifhmu fejn huma l-kuruturi bl-eżatt, fejn pereżempju il-kanali tal-ilma kollha ġejjin. Nafu minn fejn ġejjin il-ilma ma il-kanali jibqgħu diħlin ġo taħt il-ħamrija. Allura rridu morru nifhmu eżatt fejn qed ikomplu dawk il-kanali minn fejn kienet iġibu l-ilma. Jew pereżempju nifhmu l-istrutturi aħjar għax nafu fejn hemm il-kmamar fejn kienu jbidlu, jew fejn kienu jisaħħnu l-ilma, jew fejn kienu jpoġġu bil-qeda jew l-latrini, imma ma nafux eżatt. Pereżempju fejn kienet l-intrata, kif kont timxi minn post tal post. Liema huwa eżattament l-estent tal-bini, jekk huwa ikbar minn dak li qed naraw jew jekk hux iżgħar minn dak li qed naraw bħalissa ġol konfini. Dak kollu mbagħad jinbena u jinħamm bażikament f'sitwazzjoni li qed tara x'se tagħmel u x'se toffri l-pubbliku. Nittamaw li dan it-tarif kien utli sabiex il-pubbliku in ġenerali isir konxu tal-ħidma bla waqfien li tkun għaddejja minn uffiċjali u entitajiet sabiex jiġu akkwistati fondi Ewropej. Permezz tagħhom anki iż-żoni rurali ta' pajjiżna jistgħu jiġu ippreżentati b'mod aħjar u jħolqu interess ġdid, mhux biss għalina l-Maltin, iżda wkoll għal kull min iżurna.